Ftit ta' sigħat qabel ħabbar il-Kabinett tal-Ministri ġdid, il-Prim Ministru Robert Abela sostna l-governanza tajba se tkun fuq l-aġenda tiegħu bħala Prim Ministru. Bl-aktar mod skiet mal-ġurnalisti li kienu qed jistennew quddiem il-Berġa ta' Kastilja, Dr. Abela sostna li huwa se jkun qed jindirizza din it-tema. Seblazzjonijiet tiegħi se nkun qed nindirizza ħafna il-governanza tajba, se nkun qed nindirizza l-governanza tajba. Abela kien mistoqsi wkoll dwar rapporti li fil-jiem li għaddew inxtel il-mobile ta' Kix Kembri, hawnhekk ukoll tweġiba ċara mill-Prim Ministru Dr. Abela. Tkellimt Ma' Kix Kembri assolutament le. Mhux ħadd titlob spjegazzjoni? Minant Kix Kembri ma tarax. Jiena ma nikkomunikax ma' Kix Kembri. Dr. Robert Abela kummenta wkoll dwar azzjonijiet li jieħu fil-mument li jiġu konklużi inkjesti. Fil-mument, jekk l-inkjesta maġisterjali tikkonkludi li prima facie hemm raġunijiet biżżejjed biex jittieħdu proċeduri kontra xi ħadd, proċeduri kriminali kontra xi ħadd, hemmhekk il-pożizzjoni tinbidel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.